U mhuwiex bid-dispjaċir kollu, mhuwiex dan il-mod li wieħed inaħħi s-segretezza. Aħna Repubblika Parlamentari, kellna dibattiti sħaħ fil-Parlament u dan il-mod kif il-Prim Ministru qabatu ċempel lill-Viċi Prim Ministru mis Sri Lanka bit-telefonata, aħna maħniex bl-imperaturi. Se taraw il-kondotta, se taraw. ħajkollhom kondotta taħseb il-merċenarji, ħajmurru l-assa tal-pulizija, u ħajkondotta tal-kriminali ġewwa Tripli. Ma nagħdux il-nisbizmin. Ħajkollhom kondotta kriminali. Sa dawn il-persuni li jagħmlu dan l-investiment, jiena ltqajt moħut minnhom li huma interessati li jagħmlu dawn l-investiment. Diġà ltqajna magħhom minn qabel. Ltqajt ma' persuni. Diġà ltqajna magħhom dawn in-nies. Nafuhom Dawn huma persuni. Dawn huma persuni. Nafuhom li ħajapplikaw minn issa. Le, Beda bħala investment għalhekk hemm l-isem Individual Investment Program, l-isem baqa', però il-mod ta' kontribuzzjoni jew investiment inbidel għalli l-lum. Għaliex il-parir tagħkom inbidel mill-gvern? Il-parir tagħna ma nbidilx. Inbidel. Għattinna inti stess. Il-parir tagħna kien biex l-ewwel jiġi investiment. Issa aħna xogħolna kien bħala advisors tal-gvern. Issa xogħol issa kienet affarijiet tal-gvern jiddeċidi x'jagħmel. Tista' tħallini nispiċċa. Daniela, kompli Daniela. Tal-gvern. Issa jekk l-gvern iddeċida biex jkun jista' jagħmel il-kontribut malajr kemm jista' jkun. Għax il-gvern kellu għaġla. Eżatt.